tiċħat lilek innifsek huwa li tinsa l-interessi personali tiegħek individwali u tibda taħseb iżjed fil-ġid komuni. Aħna l-komunità Nisranija maħniex eċċezzjoni. Id-deċiżjonijiet jibsa li jittieħdu mhumiex kapriċċ. Aħna wkoll irridu nagħtu semna b'diffikultajiet kbar għalina. Ġej lajt, mhux il-mument li tagħlaq il-knejjes imma li tiftaħhom. Imma jiena l-Knisja ma rridix okkażjoni ta' mart, okkażjoni ta' mewt, għax Alla tagħna u Alla tal-ħajja. Ma nistax jien il-ħalli Knisja miftuħa għal folol ta' nies u nel-frattemp immarradhom u wassalhom għal-mewt. X'fidi jidi? X'imħabba jidi? Din il-imħabba li jrid Ġesu